F'Ħall Safi il-Kappella ta' Santa Marija irritornat lura għall-istat glorjuż tagħha wara li ġiet restawrata b'investiment ta' 100,000 euro. Fuq din il-kappella sar xogħol estensiv li kien jinkludi tindif tal-faċċata, saqaf u l-kopla u tibdil ta' ġebel deterjorat. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-perit Adrian Bonnici li ħadmet fuq dan il-proġett ta' rendikont tal-manutenzjoni li saret fuq din il-kappella. Irranġajna wkoll id-deffun oriġinali, u mbagħad komplejna bit-tindif tal-faċċati u bil-ftuħ ta' fili. Inbidel ukoll it-soklatura li kien hemm ta' qabel u sar materjal ħafna iktar li jagħti nifs il-ġebla u saru wkoll anke interventi fuq restawr li kien sar il fuq minn 20 sena ilu. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici irrimarka li permezz ta' dan il-proġett ta' restawr il-kappella saret aktar aċċessibbli għal kull min irid iżura. Dan fil-waqt li s-Sindku ta' Ħall Safi Johan Mula għamel enfasi dwar l-importanza tal-patrimonju kulturali f'pajjiżna. Ninsabu propju quddiem il-Kappella ta' Santa Marija li tmur lura għas-seklu 18 fejn għadu kif inaugurajna ir-restawr mid-Direttorat tar-Restawr. Qed nippreservaw il-patrimonju storiċi tar-raħal tagħna. Din il-Kappella ta' Santa Marija kienet waħda minn diversi proġetti li benefikaw mill-iskema ta' restawr mal-kunsilli lokali. Mill-bidu tal-2015 sissa tlestew 30 proġett u 10 oħra għaddej ix-xogħol fuqhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafaċivelli ħeġġet aktar kunsilli lokali sabiex japplikaw għal din l-iskema sabiex ikompli jissaħħaħ il-valur tal-lokalitajiet f'pajjiżna.